Intramprenditori u riċerkaturi jistgħu jibbenefikaw minn €25,000 kull wieħed biex jiżviluppaw l-idejat innovattivi tagħhom permezz ta' fond li tnieda mill-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Silvio Xkembri. B'kollox il-Gvern se jagħti €100,000 f'dan il-fond miftuħ għal riċerkaturi u intraprendituri li wkoll jistgħu jkomplu jagħtu s-sehem tagħhom fl-iżvilupp ta' pajjiżna waqt l-imxija tal-coronavirus. Dan il-fond li qed jerġa' jistimula l-innovazzjoni għas-sitt darba huwa inizjattiva bejn il-Gvern, l-Università u anki inkubatur għall-intraprenditorjat u n-negozju. Dan il-fond huwa magħruf bħala Take-Off Seed Fund u jgħid biex idea ma tibqax fuq il-karta iżda ssir realtà. Il-Ministru Xkembri qal li f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji li qed ngħixu fihom neħtieġu aktar minn qatt qabel l-innovazzjoni u l-idejat rivoluzzjonarji tal-intraprendituri. U minn hemmhekk ħarġu ħafna idejat innovattivi llum il-ġurnata qegħdin jissarfu f'attività kummerċjali b'saħħitha. Illum f'kuntest ta' sfida tal-COVID-19 dan it-tip ta' metodu huwa aktar relevanti. Ir-rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred Vella saħaq li f'dawn l-aħħar 7 snin rajna finanzjar pożittiv favur l-innovazzjoni u qal li ħares il-qudiem biex jara x'proposti deħlin mir-riċerkaturi u l-intramprenditori. L-ekonomija f'dan is-sens għaliex meta inti qed tpoġġi fuq is-suq riċerka u potenzjalment prodotti u proċessi illi huma ġodda u li huma interessanti il għaliex jagħmlu sens anki finanzjarjament qed tgħin l-soċjetà in ġenerali Maltija. Daw kollha interessati jistgħu jirċievu gwida dwar l-applikazzjoni u aktar dettalji jinsabu fuq takeoff.org.mt.